Il segui, segue ovviamente Strada Stretta. Ovvero, oh, forse po' voglio tutti le Strada Stretta. O la tensiamo Strada Stretta tamina, enduro fu il misti delle Hortana, wasal nalik, alle cucù al John. L'ol haja, John bħala attur. Kif beda, John, jinteressaruhu fi drama, u xkienet dik l-ħagġa li ħajritek ħafna li tersaq lejn din id-dinja? Meta kont żgħir, kont nar ħafna films fuq il-teleseries fuq il-BBC. Bħal Blackadder, Chef, Dad's Army, u ovvjament l-interess speċi ta' beda minn hemmhekk qed tifhem. Mbagħad kont il-higher secondary, kelli 16-il sena, u kien hemm tfajla kont niffansjaha u daħlet fil-drama classes u jiena. Issa ċansi. Tajba di. Tanċ kienet ideja tajba, ovvjament, imma. Ġifieri, mort il-drama classes, mhux biex tirbaħ il-mistħija ħalli tkun tista' tibda tkellem għal-le, ma biex kollok opportunità biex tiltaqgħu. Għaliex ma kienx esperjenza tajba? Le, magħha ma kienx esperjenza. Mbagħad il-drama xorta kienet ċarġa li rid nagħmel it-tifhem allura dak il-ħin. Iktar sveċi tal-ġodd. Ġodda servi tal-skop tajib, tfajla mela. Fil-fatt aħna ngħidu li ċertu nies jitpoġġew fit-triq tagħna apposta biex iħallu missjoni. Mela grazzi għaliha inti lu l-ġurnata inti wara kollox li inti. Aħna naturalment qegħdin neħdu gost insegwu l-drama Strada Stretta nhar ta' tnejn fuq l-istazzjon nazzjonali u neħdu gost naraw lilkom iż-żgħażagħ li qegħdin tinterpretaw hawnhekk. Però konna ngħidu li ma kienieċ l-ewwel esperjenza tiegħek għaliex inti ħadsem ukoll fi klikka qabel. U allura x-xena ta' drama fuq televiżjoni inti esperjenza jgħid diġà. Plus li kellek ukoll is-serje ta' Right to Marriage. Mhux vera, kellek xi karattar. Right to Marriage, eżatt, kont terz episodju, għax abda ħafna turi u tafhom f'ċertu episodju kelli storja fejn kelli nagħmel ta' ħares twajjeb. Kif tirrakkunta din l-esperjenza ta' li tirrexta fuq televiżjoni? Differenti, xin iktar imdorri fit-teatru. Għalhekk qed insaqsi. Bħala kienet wake up call malli tal-ġo fija ġifieri tal-biża' mhijiex fl-istess jien sabiħ qed tifhem ukoll. Imma esperjenza ultimately esperjenza sabiħ qed ma' ħafna nies illum ngħidilhom bib tiegħi qed tifhem u minn hawn sellem il-Justin u Steve u kif ukoll il-Doriana u l-Ġerry li huma atturi wkoll fuq sulassett huma bibba tiegħi. Lej esperjenza sabiħ titgħallem ħafna minnha, tiltaqa' ma' ħafna nies ġodda. It opens new horizons for you. I'm grateful for the chance li ġejt mu. Kien hemm affarijiet fit-teknika tar-reċitar tal-palk li provajt terrepetihom meta ġejt biex tirreċita fuq televiżjoni u bdew jgħidulek isma' John hawnhekk minn tixi għad fuq il-palk. Kelli problema kbira infatti Steve u ġili jgħidili għax niċċaqlaq wisq. Persi fit-teatru ħin kollu tiċċaqlaq. U ġili Steve jiġi fuq jgħidli bqal jemm għamil li pjaċin. Ħabba klawza. Eżatt. U missa qed nidra, bil-mod il-mod qed nidra, tifhem ġieri. Jiena l-problema li kelli niftakar minn hawnhekk insellem il-lajli Montezina x'kienet hi fil-fatt konna semmejni għad il-ġimgħa qilu. Jien kont nipproġett ħafna dan-għajja imma enormi il-leħ. Kif tgħidli dejjew baxxi ta' sound bil-headphones. Mhux hawnhekk mhux qiegħed fit-teatru aħna t-teatru taf inti. Kim dorrina għajja iktar għajja iktar u f'daqqa waħda kelli mbaxxi. Ma msomma jiena llum il-ġurnata kif jafu telespettaturi dik id-dinja għalejn hija wkoll u nippreferi nippreżenta. Però inti kellek l-esperjenza fuq il-palk. Kellek esperjenza sabiħa ħafna b'Rose Tattoo bil-direzzjoni tagħha ta' Albert Marshall il-Manuel Theatre. X'sodisfazzjoni hi għall-attur li jirrexx tal-Manuel? Kienet l-ewwel play tiegħi biex ngħidula professjonali fuq il-Manuel ovvjament l-ewwel play tiegħi u kienet John Manuel ukoll u għalija kienet tifhem li toħroġ fuq dak il-palk u tara dawk is-snin kollha. U d-diemek ta' turi u nis minn jafkem ġew hemmhekk. Iġġibek hum ħafna tifhem ta' raħħa hija xi ħaġa speċjali ħafna l-attur. Jiena lija waħda mill-isbaħ esperjenzi fajti. U li taħdem ma' Albert Marshall? Esperjenzi sabiħa wkoll, kon sellimlu minn hawn wara kollox dan iċ-ċans l-ewwel ċans tiegħi, tifhem. Kelli l-fortuna wkoll naħdem mal-mara tiegħu Jane Marshall f'dik il-play wkoll. U llum qiegħda magħna fis-Strada Stretta.
sir minn ammenat. Din tim sabiħ, fil-fat. Iva, din. Tim ta' tuħi. Taħlejta. Eżat. Ekk. Hemm esperienza u hemm għadu ġdijtu kollha lura. Sabiħ. Ħamur, ta' fuq il-karattu tiegħek per se. Ninnotak inti m'intix persuna li tfittex ħafna il-medja soċjali. Jisek riċċatti fuq il-Facebook vera miltek biex sibt tiegħek. Reċenti rajt intervista oħra tiegħek u jkollkom it-tellgħu riċċatti u l-istess żewġ ritratti li sibt mill-Facebook. U vera kont wieħed mill-karattri iddar programm inna nagħmluh sentejn, imma ilu għaddej fuq dan l-istazzjon sentejn imma ilu għaddej sitt snin. Imma kont wieħed mill-iktar diffiċli biex nagħmel riċerka dwarek. Ikolli nammetti għadha xina il-Facebook ħafna drabi nuża bħala sors. X'inhi idea għandek xi life hate relationship mal-Facebook jew ma' kull media soċjali jew inti persuna riservat ħafna tippreferi toqgħod il-bot mill-internet u. Xiftit riservat imma ovvjament persi titħol. Fid-dinja tat-televixin ikollok tinfeta' ftit, il-matriċ qed tifhem ikoll anke tiltaqa' ma' nies ġodda. Ġifieri nipprova nippruvja ħadek dik is-sitwazzjoni. Riżoluzzjoni tal-2016. Anke ngħati iktar intervisti, forsi għax ngħidlek il-verità l-ewwel intervista li qatta' minn ta' volja kont fuq il-klikka jiena kienet dis-sena. Qed tifhem din hija t-tieni intervista tiegħi qed tifhem fuq it-television. Saltu. Tajjeb, tajjeb ikun ngħidu da. Għalkemm għandek skript quddiemek għax kollox improvvizzat, mhux vera. Qatt inkollu fiċċu bħalis. Ħammur fuq esperjenza daqsxejn ta' diqa, ta' dwejja, li kombinazzjoni t-nejli jintom ta' smuwa l-istess. L-istess bħal Dominik inti tlift il-papa tijak u minkejja li tliftu hum samatkom zaħr ħafna fl-eta. Din it-telfa li ġer rabt, John, immarkatek, xalliet xie effett fuqek, anka fuq il-mod kif qed tikber issa? Iva, tiftaħ lek ovvjament għajnejk naqriktar li kemmi ħajja verija prezzjuża, ta' prezz iktar ta' madwarek. Ovvjament timmatura ħafna minnet tifhem fejn forsi qabel kont u hija taf inti nħallija l-għadet tifhem. Illum il-ġurnata tgħid papa tifhem. Missieri ma kellux għada tifhem, allura you pick up on that too xisek. U ħbiberi għax naf li sirtu ħbib ukoll sew inti u Dominik. Kemm tgħinu xuxin f'dan l-aspett li għalna qasem xi ħadd li jifhimni meta nimmaġina jiġu dawk il-momenti f'timmissja. U fjouna tista' tifhem eżatt minkejja mhux il-papa li tilfet. Imma meta jiġu dal momenti kemm isibu kuraġġ f'xurxinu ħan saqsilek ukoll Dominik. Insib kuraġġ fija għax min huwa kasim li ħafna tifhem. Dejjem hemm meta jkolli bżonn nitkellmu ma' xatt kif ukoll l-istess jiena dejjem għalija meta jkollu bżonn nitkellmu wkoll bil-biċċa xogħol qed tifhem ħafna affarijiet oħrajn ukoll. Mhux hekk. U inti Dominik? Jiena naħseb fil-bidu naħseb jiena li sir naħbib naħseb jiena u John. Aspett naħseb jiena f'John li kien laqatna ħafna li jsek meta titkellem ma' John qed titkellem hija wkoll. Għalhekk speċjalment eżempju din l-esperjenza eżempju. Ikolli bżon ma' minn nitkellem fuq John Hammur l-ewwel persuna. Naf li John forsi ġarraba forsi iktar riċenti aktar minni, però naħseb dejjem sibtu hemmhekk. Jiena l-istess ħaġa naħseb nista' ngħid. Jista' jgħid fuq ukoll. Fjewna, tajjeb li jkun hemm persuna li tkun. Naħseb li l-issib ma' minn tista' titkellem. U l-issib ħbib li jfhmuk. Li anke jekk ma titkellimx. Ma xorta jifmuk, jintuk l-ispazju u jkunu kapaċi jindunaw metandom jiqodu kwiet, jħallu bikwietek u metandom jitkelmu, metandom jajdu ċajta fil-moment opportun. Għasab dik hija l-iktar ħaġa importanti meta tkun għaddejja minn dawn il-momenti diffiċli. Ekku. U għajna daqxejn għajek ta' ma' importanti u koll, ta' anka f'dan il-ġranet ta' jum San Valentino, jena niftakar dejjem fil-Romol, specialment, għax jibdej għaraw ħafna kullħat ta' dej u blikletu da' u jibdej jidu tijaj jgħat fil-sema, tijaj jgħadu li il-mulej. Imma dejjem niftakru fil-moment jizbiħ, le, ta' relazzjonijiet. Għax vera. Għedina mekxor ta' maħna, jihdu xsibna dawn il-nis, l-anġli li ħallewna. John, inti u l-passaporti, kellek xie esperienza fejn, intlif xie tlet postijiet inti? Ija. Tix tejdinna fil-qasar, għabel ma' morru għal-reklami. Dak kon Tenerife jena, b'nisib li mur noqot emmek u mur naħdel emmek.
U jintla l-Blajdi Kardi, xemmek, għavolja West Africa, u jizola taħt, hija kolonja Spanjola. U jintla l-Blajdi Kardi biss, u rixtu, wasalt l-hotell, u t-fittax Mamma mia! Ma sibċejn. U kelli nsifer l-Ingilterra jena, u għemmek bil-passaport jew any form of identity, mux fi Schengen biex niftemu. U le, spiċajt ġifiri l-airport mbagħad, karta mill-Pulizija Spanjola. Li vera ċittadin Malti u karti minn l-Ambaxxata Maltija. Mija x'paniku. Paniku kbir, tifhem? Tlifti darba l-passaport inti wkoll? Ma tlifti l-passaport imma l-iktar ħaġa li n-nifsa jiġrini. Jien meta jsaqsuni jgħidu li l-ħolma tiegħek la tixi u la tikber la tirtira dejjem ngħidulhom li mmur il-Hawaii u nitlef il-passaport. Ħalli ħalli noqgħod hemm wara ġiex lura. Nimisa sabiħa. L-għarlek tqattew fil-ħabs imbagħad. John, jiena naf li inti tħobb taqra ħafna u ninnu ta' mill-kwotazzjonijiet li ttella u mir-ritratti, mhux ritratti tiegħek, ritratti stampi li ttella u ħsibtlek flimkien mal-Agenda Bookshop nirringrazzjhom ktieb immens sabiħ mill-pinna ta' Terry Pratchett, Raising Steam mill-pinna ta' dan l-awtur popolari ġraj oħra mis-serje popolari Discworld li ma' serje bdiet fl-1983. Kollha kemm huma pinna tal-istess awtur fantażija, imħalta mas-serjetà, ċajt gof, ċajt ħelu li anqal bis-sima. Msamma dan hu aktar Raising Steam. Dak kollha li u jfittxu iktar dwar Terry Pratchett, jena nħajjarkom għax vera awtur interessanti. terrypratchett.co.uk Dan għalik. Thank you very much. Naf li se ta' prezzaħ. Minna l-oħra għal Dominik għanna ktieb ieħor interessanti wkoll il-ktieb li għanna għal Dominik forsi nġibulu daqsxejn il-qoxra jismu A Meditation on Murder. Ejja dawru daqsxejn hekk mill-pinna ta' Robert Thorogood rakkont ieħor oriġinali mis-serje popolari Death in Paradise li qed tikseb popolarità kbira bħala serje televiżiva. L-ingredjenti ewlenin hawnhekk huma ix-xemx, il-baħar, iġri jasal dak il-moment u l-istil ħudanet nafu l-Agatha Christie li kienet propju i il-mastermind wara dan l-istil. Hawnhekk għandna dan l-iktieb għalik ukoll wara li taqrah xi ħadd żgur nhar oħra jkun jixtieq ikompli qraħ wara jk ukoll u jew qablek msamma. Jew qablek nisselfu. Fil-fatt meta żilnilkom il-kodba jkatta tejja nipprova nsibu ktieb lil-ġol ma jdejqux laqas għax naf żgur la jħobb il-kodba mhux vera ħajmur ifittixhom ukoll. Aħna naħħaf niktar x'nirrakkonta għalkom il-lum fostom u koll jibdaw iktar video clips ta' kanzonetti li jati parteċipaw fil-Eurovision Song Contest issa kif tafu bdejna mil-ġimma li għaddit rrejni l-kom tlieta l-um sanirru kom tnejohra u għanna u koll xaħġa ħelwa dwar San Valentino dan u aktar waqt the Celebrity Night il-lejna.